5% tal-Maltin ibatu minn diżordni tal-ikel bħal anoressija u l-bulimja, b'1000 minnhom ikunu nisa u 700 jkunu irġiel. Dan ħareġ minn studju li sar minn Darkenna l-Saħtek flimkien mal-Fakultà għal ħarsin Soċjali fl-Università ta' Malta. Id-direttur ta' Darkenna l-Saħtek Darlin Zerafa spjegat li dan sar bħala bażi għal terapija ġdida. Sibna wkoll illi minn dal-istudju ħareġ li hemm percentaġġ 5% ta' dawn il-persuni li jkunu għaddejjin minn eating disorder u dan ukoll issa rridu nużaw bħala bażi għal terapija ġdida sabiex aħna niffukaw kemm fuq il-prevention kif ukoll sabiex aħna nittargetjaw dawn il-persuni li sfortunatament forsi ma jersqux għal kura terapija għal diversi raġunijiet. Il-professjonista fil-qasam tas-saħħa mentali Rosen Boħaġar qalet li d-diżordnijiet tal-ikel għandhom aspetti psikoloġiċi, soċjali u bioloġiċi li kollha għandhom bżonn kura speċjalizzata. L-aspetti psikoloġiċi jistgħu jinkludu kif semmejna anki forsi qabel il-perfezzjonizmu, ċertu flessibilità fil-mod ta' kif persuna taħseb, jista' jkun hemm forsi element ikbar ta' ansjetà, jista' jkun hemm ukoll storja fil-familja ta' eating disorders, jista' jkun hemm ukoll traumas fil-passat ta' dawn in-nies. F'xi każijiet dawn il-kundizzjonijiet kapaċi jfeġġu anke minn xi dieta li niddeċiedu li nagħmlu. Ma jfissirx li jiena ħanamel dieta bil-fors ħaniżviluppa eating disorder jew jiġifieri jiddependi ħafna iċ-ċirkostanzi tal-persuna, imma naraw li f'persuni li jbatu minn eating disorders xi kultant ikun hemm din il-trigger li subdiet minn jiena ħanibda din id-dieta li mbagħad tmur f'estrem. Hawnhekk sar aċċenn biex dawk li sfaw mirkuba minn dawn it-tip ta' kundizzjonijiet ifittxu l-għajnuna. It-tim ta' Darkenna l-Saħtek joffri kura kemm residenzjali fuq bażi residenzjali kif ukoll meta persuna tiġi titlob għall-għajnuna nkunu nistgħu nsegwuha wkoll fuq bażi ta' outpatients fejn persuna tiġi għall-appuntamenti u mbagħad nibqgħu insegwuha meta jkunu għaddejjin fil-funzjoni tagħhom fis-soċjetà. Nofru wkoll kura li aħna nsejħula id-day program fejn persuna tiġi hawnhekk matul il-ġurnata u mbagħad fil-għaxija tmur lura d-dar.